I wanna baby please don't go. Magħruf bħala l-Maltese Falcon, Marty Rivers u kantant Malti tal-mużika country li bħalissa qed jikseb fama fl-Istati Uniti tal-Amerika. Dan hekk kif il-video mużikali tal-kanzunetta tiegħu bl-isem Don't Ever Say Goodbye bħalissa tinsab fl-ewwel post fiċ-charts f'California grazzi għal CMC Music Channel. One News tkellem ma' Marty fejn spjegalna kif laqqas seta' jemmen li kien jinsab fil-quċċata ta' din il-klassifika speċjalizzata. Tafx inti tikkompeti ma' ammont kbir ta' artisti hemmhekk, u mbagħad meta tirċievi l-aħbar li inti ġa main station ġa California, speċi huwa l-iktar video li qed jidher fuq l-istazzjon. Speċi dom daqsxejn biex tafx inti biex speċi aċċettajt li huwa veru bażikament. U fil-fatt, mill-ewwel indikazzjonijiet deru ġifieri li qed jintlaqa' tajjeb, is-song qed jintlaqa' tajjeb ħafna wkoll, għax kien hemm numru ta' stazzjonijiet oħra wkoll l-Amerika ġifieri li qed jirwa wkoll fil-programmi tagħhom. Allura kien sorpriża sabiħ ovvjament. Għal kif għalih hu onur kbir, hekk kif mhuwiex biss l-unika artist Malti li wasal f'din il-klassifika, iżda jien norma li fiha ġeneralment ikun hemm biss kantanti Amerikani ta' dan il-ġeneru ta' mużika u rarament jidħol barrani. Spjegalna kif il-ħidma tiegħu mhux se tkun qed tieqaf hawnhekk u mistenni joħroġ aktar mużika ġdida. Żgur huwa album ieħor li qed naħdem fuq bħalissa li fil-fatt dit-track suppost kellha tkun fih għax hija track mhux qiegħda f'album. U kif ukoll touring u ovvjament issa ħed nara fiex ħad iżvolġi dil ħaġa anke mill-Amerika ovvjament. Dan il-video mużikali diġà der aktar minn darba fuq il-programm Country Fix li jintwera fuq qatt kbir ta' stazzjonijiet oħrajn madwar l-Amerika. Stazzjonijiet li wħud minnhom huma bbażati fi bliet bħal New York u Las Vegas. Mistoqsi dwar x'inhu l-appell tiegħu għal min jixtieq jimraħ f'dan il-qasam tal-mużika, Marty qalilna kif wieħed għandu jibqa' affokat u ma jaqtax qalbu. Tħalli xejn iżommok. Fis-sens toqgħodx tgħid li jiena forsi mhux kapaċi ħankompeti ma' artisti Amerikani u dan, jekk inti temmen fik innifsek, tista' tasal.